Tik-tok, tik-tok. Sa minn eta żgħira niġu malma naqraw il-ħin u nqasmu ħajjitna skont it-tektika tal-arloġġ. Tkellimna ma' Dorjen Catania, edukatriċi li ħolqot riżorsa bil-Malti propju sabiex tgħin lill-qarrejja żgħar jaqraw il-ħin. Dan huwa l-ewwel ktieb tiegħi u biex wasalt biex ktibtu kien hemm proċess naqra twil. Ironikament, l-ewwel 5 sentenzi ktibthom mal-ewwel. Inkwantu kont waqt lecture u konna qegħdin nagħmlu l-lezzjoni tal-kitba u l-għalliema tellat PowerPoint u qalet iktbu f'5 minuti li jġikom f'moħħkom rigward it-titlu kien Jien arloġġ. Jiena f'5 minuti ktibt 5 sentenzi. Ġejna biex naqrawhom u qalt li għandek kitba vera sabiħa. Waqaftek għattila grazzi u qalt li imissek tkompli telabora. U waqfet hemm, għaddew ix-xhur u reġa' ġieni il-karta fidi u ftakart kienet qalt li u tipu għadd imissina ma xi ħaġa. U bqajt naħseb fuqha u bdejt nikteb. Wara li ktibt dak kollu li kelli f'moħħi, bdejt nurija lill-familjari tiegħi biex nara x'jaħsbu fuqha. Warejta lir-raġel u xi ħbieb u tawni l-idejat tagħhom. U bqajt nirranġa fuq li kien hemm. Wara fl-aħħar bdejt niċċekkja l-iżbalji tal-kitba u ġejt l-Aġenzija tal-Litteriżmu u tajt il-kitba tiegħi. Meta nkun ma niflaħx, imur għand it-tabib. Dan mhux tabib kif qed taħseb inti. Lili daqqa jirranġa lir-roti li għandi fija, drabi oħra il-kuruna tal-ħabel jekk ma taħdimx sew u meta jkun hemm bżonn jibdilli l-batterija. It-tabib tiegħi jissejjaħarlu ġar. Kifet huwa rigward arloġġ, però dan l-arloġġ din il-kitba hija differenti inkwantu ta' mhux xi ħadd qed jgħidha imma huwa qed jiddeskrivi lilu nnifsu. U jiddeskrivi lilu nnifsu b'tali mod u maniera li inti qed tiskopri x'inhu intu taqra l-paġni. Jiġifieri l-ewwel tisma' l-ħoss, u mbagħad jiddeskrivi kif jidher, waqt li hu qed jgħidlek dawn l-affarijiet kollha fl-aħħar tkun taf minhu dan l-oġġett li huwa animat. Meta ktib dan il-ktieb, l-ewwel ħaġa li kelli f'moħħi l-isfida l-kbira għalija kienet li dan irid jintoġob, li xi ħadd ħajaqbdu f'idejh u jgħid iva irrid naqrah dan il-ktieb, jiena jogħġobni u jinteressani. Għax jekk ma toħloqx l-interess fit-tfal biex jaqraw, kun għalija ma ktibx xi ħaġa tajba. Allura kienet sfida mhux ħażin inkwantu ta' bdejt nagħti li xi tfal li kont naf biex nara jekk ikunu x'iridu jaqrawh u nara x'riżultat kien hemm minn din meta bdew jaqraw. Meta ġejt biex niltaqa' mal-illustratur, l-ewwel ħaġa ma minna qadna bil-qeda bdejna niddiskutu jiena x'kelli f'moħħi biex jiena nwassal dak li kien hemm fil-kitba anke fit-tpinġija. Ovvjament sta għalih li ħoloq l-illustrazzjonijiet, però jiena xtaqt li peress li dan l-arloġġ qed jitkellem li anke l-illustrazzjonijiet jitkellmu waħedhom ħalli meta xi ħadd ikun qiegħed it-tfal ikunu qegħdin jaqraw, ikunu qegħdin jifhmu b'dak li qegħdin jaqraw. Aħna razza kbira li nagħmlu l-istess xogħol. Mid-dera tagħna, aħna kemm xejn differenti minn xulxin. Issibna f'kull forma u għamla u magħmulin minn materjali differenti. Imma l-għan aħħari tagħna huwa dejjem l-istess, li nuru l-ħin.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.